Radio 101 jiprezenta Rajt right, Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. Fit Times of Malta deret daqxejn ta' jittra li iproponiet li l-internati jindbatu fl-Indja. li' rajtha, qalbi għamlet tik. Kienet t-der li i ittra ispirata. Almenu jiena li kontiġa ġurdin xieħ fil-ġurnalizmu e ksebt. Jien raġonajt li jew il-gvern imperjali kien diġa, id-deċida li jisifirna u kien beda joħlo opinjoni publika favur dan il-pass illegali u inuman, jew l jani li kellhom il-widna ta' kerna il-security officer viċin ħafna ta' xuftejom, ek kienu jishtiju. Il-Koronel Roger Strickland diġa sena u ofs qabel kien rrit li sifruna. Kienu jitfaw l-idea u xaħat kien jiġbora. Kienet ħaġa faċli s-sallab l-internati, diffiċli s-sib minn kellu l-korraċ jaqbess għal-jom. Id-diskutajti l-ħsib tijaj ma l-ħbib tal-kamp. min ikollu diġa offa memlija blinkwit ma jħux gost ikompli għabbija għalu li li kont eħat nesagġera. Imma Dr. Stillon li ma kienx jajx fi sħab u li kellu ħafna mid-dinja għabel miej. Il-professur Cortis raġel Twajeb bizzejet għalli li il-prinċipi konstituzzjonali ingliżi ma kienux jippermettu li fi żminijiet tal-lum sudditu ingliż jiġi eżiljat minn art twelidu. Għatlu li fit teorija kod naqbel mija u mija fil-mija. Immaħna kod nazar wis biex il-gvern Kolonijali pressat mis-security joqod ħabbel rasu fuq il-prinċipi konstituzzjonali. Ma kienux s-sospendaw u emmendaw l-ultravires il kostituzzjoni fi minn il-paċi. Aħseb u għara, kem kien sir jusklu plaw fi il-gwerra. U għodżgur, għatlu, li l-militar li l lumf malta jħollu jorbot jisifirna u jħalli jom jiddiskutu għara. Meta ġit tarani għalda fil-ġurnata li kien il-ħamis, għattila ċalu il-ħsib tiegħi. U li l-din il-povra mara komplejt zittila mal l-inkwit li kella, insistejtila t-fittest mur mill-iktar fis issib sib l-larġisqof li dejjem laqa u ġili sarida tiħu it-temijaw u titolbu ikellem l-gvernatur. Dik kienet l-unika ta' matana. Kelli nistenna ġimma sħiħa sa' kem jarġa jasal il-ħamis, flittri għalda li fli għalt li li għamlet li għattila għalġit ta' tfal formula diplomatika li ma soddisfazzjon li ċensur ma għalt li xejn. Xħin wasal il-ħin taħħa il-ħamis fil-ħaxija rajta fil-ġnin tal-kamp bdik il-mixja dritta dritta taħħa buċ ferħan u xħin waslet bajnejja bajneja taħkaħla ħattirruħ għalt li li kella notizja tajba minħal l-istess gvernatur dobi. Kienet marret ant l-arċis of u għara li spiegat l u taċi uħrajn -oh għat li derlu li konna edin in u blabżon u għeda li kellem l-gvernatur. Kellimt l-gvernatur għalila Monsignor Karwana meta bataleja, u meta għatlu kontu ed xkontu edin tibżaw assigurani li ħaġa simili ma kienieċ issir zgur. Għalix kienet edeja li wieħed in asjaxeba Il-gvernatur ridni, kompla għalli l-Alċis of Karwana, li nassigura li l-familji tal-internati joqodu moħom kwit għalix ma kien ser jisir nothing of the sort. Alek, għajt l-Herbert imesċija fil-kamp u għallu raħsibt li dik litra ta' Times kienet ħan ħmar li ma waslitx s sema. Imma ftit ġranet wara situazzjoni reġat in ta' taħt Meta il-ħamis ta' wara reġġ ġit għalda, għalt li li kien reġabat għalija al l-arċis of, u għarrafa li l-gvernatur kien sabu u għallu li jekk jitbidlu ċirkustanzi tal-gwerra, id-deċiżjonijiet jittieħdu skont dawk iċ-ċirkustanzi. Malli għalda għald li dan id-diskors irrealizzajt dak il-ħin stess li konna għas-safar. Lill-għalda fis-sitta kemm stajt u għall-ewwel ma tela xejn x'kont -sh xsebt. Imma meta ratni ftit imħawad għaxina l-inkwiet ma nafx -nah U ridet kun taf bil-fors xkien jidir li fuq dik it konverzazzjoni tal-isqof mal-gvernatur għattila. Alt. Ma nishtiqx l armak Imma nibżawis li meta l-gvernatur irrefera l-Colonel Security Officer xkien għal l-raċisqof, dak ikun għallu li d-dġa kienu it-tihdu passi għalli meta jasal il-waqt isifruna. U edin imma l-lura għal gvernatur għabel għal l of li kien out of the question li sifrukom. Interrompitni għal da li kienet għada kontent bdik l-assigurazzjoni tal-gvernatur. Għax il-gvernatur dobi li għandu id ta' ġentlom jaxseba xorru toħra u għatma bazar li kena lead li jirraġuna ta' polizjot ta' security kien sa' għajdlu dak li għallu u jarmi il-prinċipi l il bahar Dakinar, għallajna l-ilxuxin bidweja. Malta f'dik il-ħabta kella barra is marini u l-forces K u B, bosta squadrons ta' aeroplan Ingliżi li kienu edin jiddefenduwa u jappoġġaw il-forces K u B u l-offensiva Ingliża Crusader fl-Afrika. Malta għalek kienet edha iswa bisħiħ tant li Hitler stess li ftit kien jati sitwazzjoni ta' situazzjoni fil-Mediterran, għax kien moħħu fil-gwarra tiegħu fil-Russja, ammetta li situazzjoni minnħabba Malta kienet kritika sewa. Hitler kien biddel il-pjan oriġinali li kellu għal-Mediterran. Il-pjan kbir ta' Hitler tal-1940, appoġġant mill-ammiral Reda kien spiċċa fix-xejn. Hitler wara li waqat Franza rrid li bil konsens ta' Franco, li kellu obbligazzjoni kbira leħ, jt-traversa Spanja u jpoġġi l-forzi tedeski f'Ġibilta u fil-Marok. Il-flotta Angliża ma kienitx tkun tista' Malta mill-punent. Malta, attakkata mill-ajru bla nifs, bla rinforzi u bla ekel, kienet taqa bħal frotta misjura. It-truppi tedeski rinforzati l-ħin kollu minn Ġibilta għal Marok, distanza minima, kienu jina du matrupp italjani tal-Libja u flimkien jippuntaw biex jihdu l-Eġittu. Mill-Eġittu jitalaw lejn il-Sirja fejn il-Franċizi ta' Petan ma' kienux zommu għom mis-Sirja għal-Turkija u mit-Turkija għal-Balkani. Dan il-pjan kien isir skont Hitler preffatan kbira li l-Amerika ma kienx żmien li tbiddel in-neutralità izolazzjonista taħħa u tidħol fil-gwerra qabel ma kien ikun ċar li il-ġermania rebħita. Iżda Franco li u u li ma tantx kien javdaħ liħ. L-ewwel ħa iż biex jaħsibha, imbagħad f'Ottubru tal-1940 għallu li kien jaċċetta li jidħol f'dak il-pjan meta ikun ċar li l-Ġermanja il rebħet il-gwerra billi jew tkun invadit l-Ingilterra jew tkun ħadet is suez Zewċ admit. Hitler rrit jieħu ġibilta ħalli jala il-Mediterran u jieħu is suez Hitler wara dak li ġralu Napoleon beza jinvadi Spanja kontra Franco. l ingliżi kienu jizbarkawlu fil-Portugal. il gwerilli Spanjoli kienu jifnuħ. U l-gwerra kienet tinferex u tikkomplika ruha. Eżita, u għadda għal Barbarossa, l-invazjoni tal russja Malta kienet zammet il-kolb għat li kienet ġit attakkata blaħnina mill-lajru. L-esperti tal-armi u tal-efos li maridux jarmawa u marmawix għaxħazbu li kienet inutli kienu zbaljaw. Kienu l-ammiralli li, li dejjem emnu fl-importanza ta' Malta, Malta kienet edha t-prova li i kienet il-muftiħ taċ-ċentru tal-Mediterran. Iżda żmien l-ekwilibriju tal-forzi reġer biddel. Flerbo 20 ta' novembru, flerbaw 9 ta' is sottomarin ġermanis U331 li b'kuraġġ u b'ħila kbira, kif għammetta l-istess Cunningham, ir jiddefes għalb id-destroyers nizzel. The Baram, Battleship Shwehali, The poor ship, Kitep Cunningham, rolled nearly over onto her beam ends, and we saw the men massing on her upturned side. A minute or two later there came the ramble of a terrible explosion as one of the main magazines blew up. The ship became completely hidden in a great cloud of yellowish black smoke. which went wreathing and eddying high into the sky. When it cleared away, the barum had disappeared. Il-kaptan taħħa b'disa mitruħ oħra nizal maħħa. Dana kien bis wara s-sottomarini tedeski nizlu l carrier Ark Royal ħdejn ġibilta. Tobruk li kien ġi liberat imma n-nejvi matul l-assedju ta' 242 ġurnata biex titmaħħa u tirrinforza kienet tilfet 27 bastiment u 27 oħra kienu sofrew il-ħsara. Iżda situazzjoni internazzjonali minn mindu bdiet il-gwerra u iktar u iktar minn mindu beda il-blitzkrieg tedesk, li kellu l-iskop li jikonkludi il-rebħa tedeska għabel ma t li t-idħol t-ġielet l-Amerika, fis 6 ta' deċembru tal-1941 kienet reġat d-bidlet għal-kollox. Xħin r tal-kamp, smajna il-notizja sensazzjonali u importantissima t-istatajt li id-deċedi gwerra li l-ajruplani ġapponizi għall-arrieda u bla dikjarazzjoni ta' gwerra kienu farku il-flotta amerikana f'Pearl Harbor. Al moment il-Ġappun kien daħal fuq in naħa tal-Ġermanja u l-Amerika tilfet il-flotta li kienet tista tappoġġa l-Ingilterra bea. Hitler blikbar blitzkrieg tal-gwerra kif ġarajna fi 22 -ta ġunju tal-1941 kien attakka ir russja u wara vittorja ikbar mill-oħra Miljuni ta' truppi russi proġuniri f'Diċembru l-eżerċitu tedesk kien taħt Leningrad u taħt Moska. U issa, alla reda, l-Istati Uniti u l-Ġappun kienu fil-gwerra. Fil-kamp, l-aħbar ta' pelħaba għajjem eċitament gbin. sta' staqsini ċini. Hitler tele fil-gwerra. Illum fu li Churchill stess malli l aħbar ta' Pearl Harbor kien għal So, we have won after all. Meta samawni najtek xie si uħrajn għazbun edni poza. Tile fil-gwerra għal li xaħat meta bella l-Europa u l russia u s ġappun la' bxaba bħal dik l-Amerika. Sa' kemm l-Amerika tiġi ftaħħa u tibda tarma, Hitler ikun ħa' il U fis fissot jik konċentra ruħu kontra l-Ingilterra. Jiena kont dejjem insosni illi l-Amerika kienet tispicċa biex titħol fil-gwerra u sa kont ktibtu qabel ma internawni fil-leħen is Kienet daħlet fil-Ewwel Gwerra Mondjali għad li kienet izolazzjonalista fanatika. F'din il-gwerra l-Amerika mill-ewel net għenet fil-ħed l-Ingilterra. Roosevelt kien 100% fil-mija kontra Hitler. Kien jaf li jekk il ġermanja kien jinnesġi la terbaħ l-Ingilterra u r russja Hitler kien jispicċa idur kontra l-Amerika li kienet kun waheda. Il-ġappun blattak fuq Pearl Harbor kien id-deċida il-kwistjoni. Hitler kien aġġel imma ma laħax rebaħ ir russja għad li kien donnu za jirbaħa qabel ma daħlet l-Amerika. Konċert li l-Amerika, bil-rizorsi enormi taħħa, bil-popolazzjoni taħħa, bil zejt taħħa, bil teknologji avvanzata taħħa, bil-flux taħħa, bil-fabrike taħħa, kienet kapaċi, kem kienet kapaċi l germania tispicċa biex terbaħ. Il-Russja kien għada u l-Ingilterra kienet baqa t-ġilet imperu taħħa warajaħ. Hitler kellu żewġ fronti. U stess, fil-Mein Kampf kien għal illi jekk il-Ġermania jkollha żewġ fronti titla fil-gwerra. L-uniku ċan żgħir li kien fatallu kien li jieħu ir russja qabel mal-Amerika tkun lesta li tinvadi l europa Se tkun gwerra twila, fett li ngħid fiċċella ta' Sanders Selon li batni insaq il ħas kien jaqbel mijaj, kif ġili tkellimna, imma marriċ jismaha. Situazzjoni fil-Mediterran kienet edha tkompli mur kontra l-Ingilterra. Fl-14 Deċembru sottomarin tedesk nizzel il-Galatea, cruiser oħra Ingliża. Iżda, kif kiteb Churchill wara it telfa tal-Greċja u ta' Kreta, wara t-telfa tal-Alk Royal u tal barum the worse Għad to come, lar kien għad Fil-lejl ta' bejn 18 u 19 deċembru, l ammiral Vajan, li kien ġej l bil-bastamenti għaw mill-protezzjoni li kien ta' l-Konvoj li kien mar lejn Malta, fetaħ il-bum tal-Exandra biex jitħol fil-port bil bastiment għaw. mal bastimenti irna xilom jitlu minn taħt il baħar tlet biċċiet b'sitt human torpedos taljani. kienu jinqalaw għal din l-operazzjoni koragġuza li kif rajna f’ f'pajjiżna. L-intenzjoni tagħhom kienet li inżlu l-aħħar żewġ battleships li kellha il flotta ta' Cunningham. Kienet lejla ħazina għal flotta Angliża tal-Mediterran. l ewwel il-bin taljani niżlu l-Cruiser Neptune li kienet ġeja minn Malta u d destroyer Kandahar. Il-Neptun nizlet bin nis kolla xlif L-Aurora u il-Penelope, iż żewġ krużers tal-Kejfors ta' Malta, bi biħsara kbira. Fler bata fil-ħodu għajmu l-Cunningham li kien fil-kabina tijaw fu il-Queen Elizabeth fl-Iċandra. Għinu sabu żewġ Taljani tal imqabdin mal-baga tal-flagship irrifjutaw li jikxfux kienu edin jamlu u ma kixfux l-izħabom. Alla reda fis sitta ta' filodu fit-19 ta' deċembru instamat esplozjoni kbira taħt l Sagona li kienen tħdejn il-Queen Elizabeth. Da' skwarta wara splodiet il-Valiant u fiftit minuti saret esplozjoni oħra taħt il-flagship Queen Elizabeth. Iż-żewġ battleships sofrew ħsara kbira b'dew imma ma er -ux. Kienu fortunati li kienem ilma bax u li nizlu verticalment. Ċertament kienu għazmentwil out of action. Kien l-ikbar suċess, suċess eroiku tan nejv italjana fil-gwerra. Meta ma din it-telfa at li temporanja iż it-telfa tal-Prince of Wales u tal-Repulse, il-Battleship u l-Battle Cruisers li nizlu l-ġapponizi f'dak ix ta' Deċembru tal-1941, tifhem kemm kienet saret kritika il pożizzjoni tal-flotta Ingliża. Kienu nizlu għaliex l-indomitable l, l aircraft carrier li kella tiskurtawhom kienet inkaljat u marru lejn l ocean Indjan bla dik li tissejjaħ l-umbrella tal-fighters li t mixeta tal-bombers. Cunningham metara l-aħħar żewġ battleships tiegħu nofsom marqa ma tilifx u id li dali dik it-telfa serja. Now we've got to bluff them that we've got a fleet. Flotta bla battleships bla ħar ma kinitx flotta. Cunningham irnexxielu jaħbi s-suċċess taljani għal kwazi xarejn sħax. Kiku kienu jafu il-tedeski u taljani kienu kapaċi jaġġlu il-preparativi li kienu ġabdew għall-invażjoni ta' Malta. Dawn is-suċċessi fuq il-baħar li kienu naqsu bisħiħ il-forza tal-flotta Angliża fil-Mediterran ħajru l fil tedeski u l italjani li kienu sewwew il-ħsara ta' Taranto jaħsbu fl-invażjoni ta' Malta. Imma kienem fattur iħor importanti li mux biss ħajjarom imma li kważi ġelom jiddeċidu favur l-invazjoni. Kienet Malta stess li kienet edha tħarbat il-komunikazzjonijiet bejn l-Italja u l-Libja fl-iktar moment importanti tal-gwerra tad dezert għall Hitler bat bis l-luftwa fis għallija biex tattakka bla nifs u tmewet l-Malta. Kesserling, li kien jikmanda l-forzi tedeski kollha li kienu visqallija, kien tal-istess fema. L-invażjoni ta' Malta skont Hitler u Kesserling ma kien xem bżonna. Iżda Kesserling, meta raba jnejh, spiċċa biex e-perswada ruħu li l-aħjar, anzi l-unika soluzzjoni biex irrażnu l-Malta kienet li jaħduha. U tista tajt għalek li il-battalja kbira ta' Malta bdiet bejn l aħħar ta' l-1941 u l ewwel ta' l-1942. Fit-13 ta' Deċembru tal-1941, Italjani tilfu żewġ light cruisers, il-Barbiero u il-Guissano, li ġew torpedinati mis-sottomarini Ingliżi ħdejn Tunes bazzati f'Malta. Nejv Italjana li kienet illa tinsisti għall invazjoni ta' Malta wara din l aħħar daqqa zidet il-pressjoni taħħa. Sa' fl aħħar Mussolini id-deċida li jinvadi Malta. fl aħħar tal-1941 nejv Italjana il-forza navale speċjale il-FNS bdiet t-lestiruħa għal din l-invazjoni. L-isem tal-kow taħħa kien C3. Fl-1965, l-Uffiċċju Storiko della Marina Militare ippubblika ktib interessanti: Operazzjoni C3 Malta li jatina pass pass x'kien qed għall-invażjoni ta' Malta. U għonek, zis-semmeja jkon l-lum. Nifakarkom li qed semmaw right Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 nadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin. Recording Engineer John Bruno. Ari Manuel Kauki.